Żewġ skejjel Ewropej, waħda fi Brussell u oħra fil-Lussemburgu, qed jipprovdu t-tagħlim tal-Malti lil ulied ħaddiema Maltin. It-tim tagħna ltaqa' ma' Doreen Koleiro, uffiċjal edukattiv tal-Malti, sabiex twaslilkom aktar tarif dwar it-tagħlim tal-sinna fl-Unjoni Ewropea. Meta twaffqet l-Unjoni Ewropea, twaffqu wkoll għadd ta' istituzzjonijiet oħra magħha fi ħdana. Dawn l-istituzzjonijiet bdew jilqgħu fihom ħafna impjegati u inħasset il-ħtieġa illi jitwaffqu skejjel għat-tfal ta' dawn l-impjegati. L-ewwel skola li nfetħet kienet fil-Lussemburgu, nfetħet fl-1953. Minn dakinhar law infetħu għad ta' skejjel oħra b'kollox 13. Huma ffinanzjati mill-Kummissjoni Ewropea dawn l-iskejjel u jilqgħu fihom madwar 30,000 student. Bin-numru dejjem jiqiegħed iktar ma jmur iktar jikber u hemm il-ħsieb li fi Brussell titwaqqaf ukoll fis-snin li ġejjin il-5 skola. Kull pajjiż membru huwa obbligat illi jibgħat għalliema. L-għalliema, n-numru tal-għalliema li jibgħat kull pajjiż membru jiddependi skont in-numru ta' studenti illi għandu jattendu f'dawn l-iskejjel. Fil-każ ta' Malta għandna madwar 150 student li jattendu f'dawn l-iskejjel u allura Malta kienet obbligata li tibgħat 5 għalliema. Ġeneralment dawn l-għalliema jkunu jgħallmu l-Malti kif ukoll jagħmlu xi lezzjonijiet tal-Ingliż f'dawn l-iskejjel. Is-sena l-oħra kien ta' unur kbir għalina bħala pajjiż għaliex waħda mill-għalliema li kienet ilha numru ta' snin tal-hemmhekk ħadet ingħatat il-kariga ta' direttur ta' waħda mill-iskejjel li hemm propju fi Brussell. L-iskejjel Ewropej joffru firxa wiesa ta' programmi edukattivi huma skejjel multilingwi ħafna fil-fatt jagħtu importanza kbira lit-tagħlim tal-lingwi u waħda mill-lingwi li tiġi malma fl-iskejjel hija propju l-Malti. Biftehim li sar meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea ġie deċiż li l-Malti jiġi mgħallem fit-tnejn minn dawn l-iskejjel. Waħda fi Brussell u l-oħra fil-Lussemburgu. L-għażla ta' dawn l-iskejjel saret għaliex l-ikbar numru ta' Maltin li kienu qed jaħdmu mal-istituzzjonijiet Ewropej kien fi Brussell u fil-Lussemburgu għalhekk it-tfal ta' impjegati Maltin li jaħdmu hemmhekk jistgħu jattendu f'xi waħda minn dawn l-iskejjel u jistgħu jagħżlu wkoll li jistudjaw il-Malti. Il-Malti ingħata status privileġġjat bħala lingwa flimkien mal-Irlandiż u mal-Finlandiż, jiġifieri xi tfisser status privileġġjat, jiġifieri jekk ikollok student wieħed biss fl-iskola li qed jitgħallem il-Malti, l-iskola tittoffrilu illi jitgħallem il-Malti. Mhuwiex il-każ għaliex in-numru ta' studenti li qed jitgħallmu l-Malti speċjalment fi Brussell qiegħed dejjem jikber, qiegħed dejjem jiżdied, imma irrid jingħata t-tagħlim tal-Malti anki jekk hemm student wieħed biss. Barra minn hekk dan l-istatus magħruf bħala ONL, Other National Language, jagħti l-opportunità wkoll lill-istudenti Maltin li jibdew it-tagħlim tal-Malti mis-snin bikrin. Jiġifieri mhux f'xi snin iktar tard fil-primarja jew fis-sekondarja, jibdew mis-snin bikrin l-istess bħalma studenti Maltin qegħdin jitgħallmu l-Malti propju f'Malta. U bħalma studenti Maltin jersqu għas-sekk, dawn l-istudenti jistgħu jersqu sal-livell tal-Bakkalorjat Ewropew li hija ċertifikazzjoni li tiġi anki aċċettata mill-Università ta' Malta biex jekk dawn l-istudenti jiddeċiedu li jiġu lura Malta jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta wkoll. Fl-iskejjel f'kull skola fejn jiġi mgħallem il-Malti hemm librerija attrezzata ħafna. Il-kodba li joħorġu minn żmien għal żmien f'Malta aħna nibagħtuhomlhom hemmhekk biex il-librerija dejjem tibqa' armata kif suppost. Għandhom libreriji u ħafna kodba tal-qari fil-klassijiet ukoll fejn jiġi mgħallem il-Malti, nibagħtulhom kartelluni, riżorsi, logħob, għodda diġitali biex nippruvaw ngħinuhom kemm jista' jkun. Is-sillabi
jiġu żviluppati minn żmien għal żmien mill-ispetturi tal-iskejjel Ewropej, ġifieri aħna nieħdu ħsieb li jkollhom dejjem is-sillabu anki aġġornat skont tibdiliet li jkunu qed isiru f'Malta biex il-livell dejjem jibqa' il-livell li huwa meħtieġ għall-università. U ngħinuhom ukoll nħeġġuhom sabiex meta nkunu qed norganizzaw attivitajiet f'Malta bħal pereżempju Jum Dunkarm, huma fit-18 Ottubru jkunu wkoll qegħdin jagħmlu ċelebrazzjonijiet biex jiċċelebraw il-poeta nazzjonali. Ġifieri nippruvaw kemm jista' jkun inżommuhom viċin ta' Malta kemm qegħdin mili l-bot nippruvaw kemm jista' jkun inżommuhom viċin ta' hawnhekk. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.